Il-Partit Nazzjonalista anke mill-Oppożizzjoni qed iwettaq weda elettorali li għamel sena ilu. Dawn l-istudji se iwasslu biex ikun hemm pjan ċar għall-investiment infrastrutturali meħtieġ minn kull kunsill lokali. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif ħabbar proċess biex isiru studji tal-carrying capacity f'kull lokalità f'Malta u Għawdex dan quddiem realtà ta' pajjiż li kuljum li għaddi qed jitabba popolazzjoni li dejjem qed tkompli tiżdied. F'konferenza tal-aħbarijiet fi ġnien il-Gardiola fl-Isla, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ħabbar li fil-jiem li ġejjin il-Kunsillieri lokali tal-Partit Nazzjonalista ser ikunu qed jippreżentaw mozzjoni f'kull kunsill lokali fejn huma eletti biex jintalbu uffiċjalment studji xjentifiċi dwar kemm tiflaħ kull lokalità. Fil-jiem li ġejjin il-Kunsilliera lokali tal-Partit Nazzjonalista f'kull lokalità ser jippreżentaw mozzjoni fil-kunsilli lokali rispettivi tagħhom biex jitwettqu dawn l-istudji u jiġu stabbilit b'mod xjentifiku x'investiment hemm bżonn isir fl-infrastruttura tal-lokalità tagħhom. Bernard Grech spjega li l-għan ta' dawn l-istudji huwa li jiġi stabbilit x'investiment infrastrutturali jeħtieġ f'kull lokalità biex l-iżvilupp ikun sostenibbli u jżomm l-kwalità tal-ħajja. Apparti minn hekk f'dan il-proċess ser ikun hemm ukoll determinat kemm lokalità tiflaħ f'ammont ta' nies u x'ikun in-numru ideali għal stil ta' ħajja sostenibbli u ta' kwalità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li din il-proposta saret għax taħt il-Gvern Laburista il-popolazzjoni splodiet b'mod bla kontroll fil-waqt li l-infrastruttura waqgħet lura. Minħabba dan il-kwalità tal-ħajja tan-nies ħadet daqqa l-isfel bil-konġestjoni fit-toroq f'kull ħin, il-problema tal-iskart u pressjoni kostanti fuq is-servizzi pubbliċi. Wasal iż-żmien illi pajjiżna jibda jieħu id-deċiżjonijiet bi pjan, bi ħsieb. Mhux jieħu d-deċiżjonijiet b'mod sporadiku jew knee-jerk reaction għaliex il-gvern ikollu kriżi jew għaliex jara illi għandu problema, imma jibda jieħu dawk id-deċiżjonijiet speċjalment fejn jidħol il-qasam tal-ippjanar b'mod maħsub, b'mod studjat, b'mod illi fih ikun qiegħed iħares, qiegħed ikas u jibbilanċja l-interessi ta' kulħadd. Bernard Grech għalaq billi saħaq li l-Partit Nazzjonalista qed juri li huwa lest biex imexxi b'serjetà u li qed joffri viżjoni ċara u pjan konkret għall-futur. Issa ħankunu qegħdin inwettqu huwa bbażat propju fuq realtà illi ħakmet lil dan il-pajjiż ta' gvern li issa ilu 12 il-sena jiggverna mill-lum għall-lum. Jew mill-lum għal da filgħodu, imma mhux mill-lum għal 5-10-15 il-sena. U l-imsieħba soċjali jgħidulna li għandna bżonn li jkollna pjanijiet li jkunu mhux għal 5 snin jew għal leġislatura waħda, imma li jkunu għal diversi leġislaturi. Matthew Polidano, għal Net News.